Bib, jena ġejt niċċekkja l-kelb għadu xaw. Il-kelb għadu għaw, jgħadġu dik it-toqba, il-katina xorta għada hemm imqabda. Ovvjament marbuta minn li issa daħal damġew. Dak il-bawl tal-ikel maqlub, però issa taħt għaw bawl żgħir tal-ilma. Li forsi huwa biżejjed. Jidher li ġie xi ħadd għax dak ir-rixtellu ma kienx magħluq l-ewwel meta ġejt jien. Però l-bawl tal-ilma huwa żgħir ħafna. Issa minn hawn se l-lassa ħallina xorta nagħmel rapport personalment.